dar marini semilkom jaqom alloba mill-POV kampjonat Premier bejn il-team ta' Birkirkara u St. Andrews, loba illi setlaqqa zewċ timijiet illi ovvjament l-objettiv tagħhom huwa ferm differenti fil-klassifika. Birkirkara jinsabu fil-ħames post b-37 punt, distaccati b-11 punt minn Balzan, ovvjament bloban qas Balzan huma leaders bħalissa tal-kampjonat minkija li Hibernian sa tiġilabu kontra Hamrun Spartans u kirpu jaqbżu fl-ewwel post b-49 punt kif kienu appuntu il-ġimgħa li għadiet. Mill-banda l-oħra St. Andrews jinsabu fil-9 post tal-klassifika, St. Andrews 22 punt, 4 postijiet mill-aħħar. Ta' min jgħid li forsi xi ftit aktar rilassati, però xorta waħda. F'dan l-istadju ma tistax tkun daqstant komdu bi 22 punt meta wara għandhom l-gżira li għandhom 19 punt. U mosta li issa għandhom 16 punt wara li rebħu l-protest kontra Pembroke, Pembroke jinsabu fl-aħħar post b'14 punt. Ġifieri, is-sitwazzjoni fejn ħadd isfel ta' klassifika xi ftit komplessa minkejja li St. Andrews ta' min jgħid li jinsabu f'qagħda nistgħu ngħidu xi ftit aħjar minn dawk it-tlettimijiet peress li fuq Pembroke biss għandhom xejn inqas minn 8 punti vantaġġ fuq it-tim ta' qiegħ il-klassifika. Niftakru illi se jkun tim wieħed biss li b'mod awtomatiku mill-kampjonat Premier għal kampjonat tal-ewwel diviżjoni dan l-istaġun u t-tim li jinspiċċa fi 11-il post jilab kontra t-tim li jispiċċa fir-raba' post tal-klassifika meta mbagħad mill-kampjonat tal-ewwel diviżjoni jitilgħu tliet timijiet b'mod awtomatiku biex mill-istaġun li ġej il-kampjonat Premier jibda jintlab b'14-il tim flok it-12-il tim illi ninsabu bħalissa. Nistennew montalli oħor li konna iż-żewġ timijiet illi jidħlu fil-pitch tal-Istadium Nazzjonali ta' Għali. Ta' min jgħid illi Birkirkara mhuwiex daqsant staġun sodisfaċenti għalihom. Qegħdin jilagħbu nsanidu mannar jekk ifallux il-kwalifikazzjoni fl-Europa wara aktar minn 20 sena jikkwalifikaw b'mod konsekuttiv għal kompetizzjonijiet tal-Europa jinsabu kif għedna fil-ħames post. Għal dan il-konfront se jkollhom inqas ta' Bubalovic u Joseph Zerafa li jinsabu sospiżi. Ta' min jgħid li fl-ewwel round Birkirkara kuna ħarġu rebbieħa bl-iskor ta' 4 b'xejn iżda mbagħad konfront tat-tieni round spiċċa fidro ta' wieħed b'wieħed. Xavier, fraqat insellim lek x'issennew minn dan il-konfront bejn dawn il-żewġ timijiet, żewġ timijiet Birkirkara li ridu jippruvaw jirkupraw dak li jagħmlu ħażin fl-ewwel u fit-tieni round biex jitilgħu kemm issa jkunu jafsu kemm issa jkunu fuq fil-klassifika tal-anqas għal post fl-Europa għax li jirħbu xi jnur din is-sena nafu li huma eliminati mill-FA Trophy u l-kampjonat xi ftit jewiz distanti mhux magħluq ovvjament għalihom. Allura jippruvaw li kemm issa jkun iġibu punti biex jafsu il fuq fil-klassifika jiksbu post fl-Europa. Minħad se sentan dos il-punti għalihom ifissru salvazzjoni kemm issa jkun malaj. Eżattament, kif qed tajjeb inti jidher il-kampjonat huwa daqsxejn distanti għalkemm kollox għadu miftuħ, però żgur bla dubju l-obġettiv tat-tim ta' Birkirkara issa iktar u iktar huwa li jieħdu sehem fil-kompetizzjoni Ewropea s-sena dieħla. Biex jagħmlu hekk ma jistgħux iwaqgħu iktar punti speċjalment mat-timijiet li inqas huma kkwotati minnhom, ġagħmlu hekk mat-tim ta' St. Andrews fit-tieni round u naħseb hemm żgur bla dubju għandhom lob iktar xi jpattu. Minn banda l-oħra t-tim ta' St. Andrews iridu jippruvaw iktar iserħu rashom għax issa ovvjament id-distak naqas minn bejn it-tim tal-gżira li jinsabu taħtu anke t-tim tal-Mosta u ovvjament punti li jistgħu jerbħu minn din il-partita dejjem ħajsew ħafna iktar jom biex iserħu rashom u jerġgħu għal darb'oħra jilagħbu fil-kampjonat Premier għas-sena dieħla. Mela żewġ timijiet li jagħmlu d-daħla tagħhom fil-pitch tal-Istadium Nazzjonali, żewġ timijiet li ġejjin minn telfa ta' tlita telfa nistgħu ngħidu identika ta' tlita bit-tnejn, Birkirkara kontra Floriana fil-waqt illi St. Andrews tilfu kontra Gżira fl-aħħar konfront tagħhom. St. Andrews jilqgħu lura lil Carlo Kezinovic wara illi fl-aħħar loba kien sospiż. Il-formazzjoni ta' Birkirkara
li se jilabu bil-goalkeeper Henry Bonello mbagħad Gary Tsiperas huwa kapten tat-tim Sirdan Dimitrov Vito Plut Nikola Vukanac Miguel Angel Alba Ryan Scicluna Kane Attart Predrag Jovic Gonzalo Malan u Gary Muir a dispożizzjoni tal-coach Nikola Jaros fuq il-bank ta' sostituti insibu l-goalkeeper ta' riserva Pannu mbagħad Edward Herrera Edmund Ajus Matteo Desira Buttigieg, Neil Mikallef, Steve Bonnici u James Brinkard. L-formazzjoni ta' St. Andrews kif staraw taħt il-gwida ta' coach Danilo Doncic, il-goalkeeper Jay Gallion, Bat Pena Beltre, John Sinke, Kezinovic, Friggiri, Balec Evic, il-captain Farrugia, Kastrevec, Paz Unwoko, ful-bank ta' sostituti Dean Tsiperas, Liam Grech, Walker, Darmanin, Mackay, Satariano u Brandon. L-logħba se tkun ikkontrollata mill-referi Eman Grech, assistit minn Luke Portelli u William De Battista, ir-raba uffiċjal huwa Mario Apa. Kollox lest, għall-bidu ta' din il-partita, il-protagonisti, Birkirkara u St. Andrews tibda f'dan il-moment din il-partita, ikunu Birkirkara bil-possess tal-ballun permezz ta' Jovic, Jovic jilab ċentralment fuq Vukanac, Vukanac mbagħad jiftaħ mal-linji jirċiev il-ballun propju f'dan il-moment Scicluna. Jerġa ikun Jovic bil-possess tal-ballun. Jibdu l-ballun bejnietom il-players ta' Birkirkara f'dawn l-ewwel momenti tal-partita. Ballun fit-tul fid-direzzjoni ta' Malan. Ballun jispiċċa barra. U l-goalkick huwa għal St. Andrews. L-ewwel momenti tal-partita bħal dejjem ikunu momenti nistgħu ngħidu ta' studju bejn kemm minn naħa kif ukoll minn oħra. Il-goal kick minn Jake Gallia indubjament wieħed mill-aħjar prospetti bejn il-lasti mill-timijiet kollha fil-kampjonat Premier. Naħseb Xavier jista' jgwidana aħjar l-esperjenza tiegħu li f'dik il-pożizzjoni li għandu kemm fil-kampjonat lokali kif ukoll mat-tim nazzjonali Malti. Naħseb Jake Gallia kellu staġun promettenti. Ħafna, kellu staġun sodisfaċenti ħafna u gowler promettenti. Ovvjament il-logħba mill-oħra tibqa' jikber ukoll fil-logħba tiegħu tajb li jżomm saqgħ mal-art tibqa' jaħdem ibes, però żgur kien pedina importanti għalkemm għandu età żgħira f'dan l-istaġun fit-tim ta' St. Andrews u nawgurawlu anke lih kemm għalih kif ukoll l-istess tim tiegħu anke saħansi ta' tim nazzjonali Malta kif kulħadd jaf dan huwa goalkeeper Malti allura jista' wkoll iservi l-kull għall-futur għal għal-tim nazzjonali. Pożizzjoni li hija xi ftit prekarja peress li ma tantx hemm goalkeepers li qed naraw fil-kampjonat Premier illi jistgħu jagħmlu l-grat għat-tim nazzjonali Malti. Għandek element ta' goalkeepers barren element tal-goalkeepers li diġà jinsabu fit-tim nazzjonali Malti. Hemm għal daqstend dan huwa wieħed mill-aħjar prospetti illi għandna fil-kampjonat lokali u li kellu wkoll sissa staġun sodisfaċenti ħafna. Għaw gowlers li kifet tejt inti umma tjela bud f'divizjoniet inferjuri, pero bla dubju ġejku għahet minnom dawk li għandhom karattru ovvjament jibqaw jissiltu nemmen li anka hemm gowlers f'divizjoniet inferjuri li huma kapaċi qudiem ukoll narawhom sansitra fil-kampjonat Premier. Ma dan ukoll hemm gowlers tim ta' ħaltarxin li għandhom gowlers Maltin interessanti u anke fosthom ukoll anke tim tal-Mosta li għandu goalkeepers Maltin u hemm diversi timijiet oħra bħal Pembroke li żgur bla dubju hemm hemmen li iktar ma jkollhom karattru, iktar ma jkollhom attitudni, iktar ovvjament ħajkun hemm goalkeepers li jabu fil-kampjonat fuq la diviżjoni Maltija. Ikunu St. Andrews bil-possess tal-ballun, iżdajiet il fuq issa u l-ballun mur għand Birkirkara l-avversarju tagħhom, preżament għand Malan. Referi waqqaf il-logħob jorna frikki kal Birkirkara raw repetizzjoni ta' l-azzjoni. Jieħdu pożizzjoni l-players Kargarizi. Ovvjament massa sew mill-difensuri ta' St. Andrews. Frikik moti fil-baxx minn Alba. Iżda jkunu St. Andrews mill-ewwel li provaw joħorġu permezz ta' Joe Farrugia. Joe Farrugia jilgħab hemmhekk fil-direzzjoni ta' Paz.
Jiġi foljat il-flok miġbut ta' Pazz u l-free kick back huwa għal St. Andrews. Pazz li ukoll wieħed ta' minni nota qed ikollu staġun tajb, wieħed mill-elementi pożittivi fil-tim ta' St. Andrews, wieħed mill-barranin illi s'issa ħalla ċertu impatt. Iju, eżattament u għuħet mil-barranin irridu nejdu li għandu għeta zaħira u kol 17 sena dan iż-żagħżugħ ġifiri għadu kol irrid jimmatura fil-loba tiju, pero żgur kien effettiv ħafna fil-loba tiju ma' St. Andrews, speċjalment meta jkun ħafna iktar viċin ta' Joseph Farrugia, plej li mandu lebda bżonn introduzzjoni għal-kaptin ta' tim ta' St. Andrews, iktar plej li għandu esperjenza f'dan it-tim u bla dubju jikkombinaw tajjeb u naħseb kien wieħed mill-elementi wkoll li it-tim ta' St. Andrews għandhom dawn ir-riżultati u daqshekk pożittivi għax dan il-plejer żagħżugħ ukoll diversi drabi. Distingwa ruħu anka sansi tra skurja gowls importanti għall-istess tim. Il-corner huwa għal St. Andrews. Moti ballun fil-kaxxa. Forsi xi ftit twil ikun mbagħad il-plejer Malan illi ma jissugrax hemmhekk bir-ras jikklerja u jevita aktar periklu. Huwa corner ieħor għal St. Andrews. Sejn kargaruħu din il-darba l-player Joseph Farrugia, il-captain ta' team, kif edna. Corner ballun fil-kaxxa, mbagħad jinneutralizza Henry Bonello jerne xilu hemmhekk jieħu il-possess tal-ballun. Ħareġ tajjeb hemmhekk Henry Bonello la fuq kulħadd, St. Andrews mhux qed jiddejqu jafsu l-avversari, ovvjament huma ħafna żgħażagħ però konfidenti b'dak kollu li jagħmlu jidher li għandhom pjan sew hemmhekk s'issa jidher bil-formazzjoni tattika ta' 4-1-4-1 fejn ovvjament qed jippruvaw jillimitaw ħafna iktar nofs il-ground però jitrasformaw ruħhom għal 4-3-3. Jidħol plut fil-kaxxa ċans tajjeb hawnhekk għal Birkir Kara ballun għal nofs per Gulows. Il-konklużjoni jidher li l-ballun ġie bil-għawp bl-idej hemmhekk u r-referi hemmhekk nassumi li fuq. Komunikazzjoni mill-assistent tiegħu għax rajna li l-Eman Grek li jitla jġil fuq u mbagħad reġa' dar lura il-ballun der imiss ma' id difensur ta' St. Andrews u referi issa jordna il-penalty. Ekder, der li kien hemm komunikazzjoni minn der li kien handsball però il-referi su mandunax mill-ewwel kompla bil-logħba però mbagħad qisu xi ħadd ġibilu attenzjoni u immarka mill-ewwel il-penalty spot hemm biex jiġifieri jrid jingħata tal-penalty. Mela lesti hawnhekk qed naraw ripetizzjoni tal-azzjoni kif daħal Plut jidħol fil-kaxxa hemmhekk lap il-ballun għan-nofs u mbagħad il-konklużjoni iva hemmhekk tidher ċara miżmuma minn idej Michael Johnson. Ma kienx hemm dubju dwar da' repetizzjoni hija ċara illi kien hemm il-handling u għal daqstant il-penalty huwa għal Birkir Kari se jinkarga ruħu minnu Miguel Angel Alba wara. Minn ftit momenti oħra wkoll kif tagħtu tisimgħu fl-isfond nagħmlu l-ewwel intervent ma' Julian Fenek li se jkun mattaċċa matul din il-partita lesti għal l-eżekuzzjoni ta' dan il-penalty meta nsabu fit 8 minuta Alba kontra Jay Gallia. Ċans għal Birkir Kara li morru fil-vantaġġ kmini fil-partita il-ġirja il-xut u gowl. Birkir Kara fil-vantaġġ wara 8 minuti jiskorja Miguel Angel Alba u jpoġġjhom fil-vantaġġ eżattament fit 8 minuta minn penalti wara li kien azzjoni tajba minnaħa ta' Plut li daħal fil-kaxxa għadda tajjeb minn fuq Bela Sevic. Mbagħad il-cross għan-nofs kien hemm il-konklużjoni miżmuma minn idejn Michael Johnson u r-referi wara komunikazzjoni mal-assistent referi ordna u ta' il-penalty li minnu Malan ma żbaljax. Birkir Kara wieħed St. Andrews xej, Sevier. Ija Plut hemmhekk baqa' persisti daħal tajjeb, forsi hemmhekk kien hemm nuqqas mid-difiża tat-tim ta' St. Andrews fejn kienu hemmhekk rilassaw ħafna deru li forsi kienu xxamplat wis hemmhekk Plut fejn edha b'ċertu faċilità għadda l-ballun u kif rajna hemmhekk kien iġġusta wkoll it-tisfira tal-penalti għalkemm forsi mir-referi m'għandunax mill-ewwel, però jiena mal-ewwel daqqa tajn mill-ewwel qed il-ballun ġie miżmum bideh u hekk fil-fatt kien u naħseb forsi Birkir Kara u koll issa wara dan il-gowda sekmini jistu jippruvaw iktar jamministraw il-logħba però żgur ma jridux jirilassaw għax tim ta' St. Andrews huwa tim neħeq paġej. Hemmhekk Plut jipprova jgħaddi miżmum din id-darba b'mod tajjeb minn Michael Johnson Julian
l-ewwel reazzjoni fil-waqt li nsellimlek minn ma' touchline. Iva sajmi nsellem li lek li sjevi u telespettatori kolla, Iva unek kemm għalli il-referi saffara l-penalti. Il-makina tal-Luxor ovvjament kienet protestaw bl-aħraġ ovvjament tal-din id-deċiżjoni. Fuq naħa l-oħra, it-tim ta' Baker Kara wkoll protestaw li tkeċċija għall-plejer tal-Luxor. Johnson ovvjament karta safra l-qasel ħamra ma ħarġiex mill-but tal-referi. Ovvjament fair ġustifikat kif qed tgħidu intom huwa l-10 minuti moment ta' studja żewġ timijiet, ma ftit iħolna kif tisvolġi din l-logħba ovvjament l-Luxol issa St. Andrews u jippressaw biex jibu dak il-gowl ta' draw. Ikunu St. Andrews fil fatt jippruvaw hemmhekk, però jwaqqaf tajjeb ferm il-plejer ta' Birkir Kara Jovic. Jerġi' kunu St. Andrews ballu mela tajjeb fil-kaxxa fid-direzzjoni ta' Kastrevek. Għan-nofs issa mbagħad il-Ġo Farrugia jilgħab fuq Pena Beltre, jerġa' jkun Ġo Farrugia jaqleb in-naħa l-oħra, joħroġ minn postu Bonello, hemmhekk bi plejer fuq u Bonello barra minn postu, jinsistu St. Andrews fuq l-offensiva, jkun Kessa li jilgħab f'direzzjoni tal-plejer Belasevic, Belasevic isib lil-Johnson, Johnson ikompli bl-insistenza tiegħu hemmhekk jidher kien hemm faul. U bekk il-friki kuwa għal St. Andrews. St. Andrews tim l-ewwel rajna reazzjoni tagħhom, tim li joġobni ħafna, jolterna ħafna tajjeb, anki issa speċjalment bl-introduzzjoni ta' żagħżugħ ieħor interessanti, żagħżugħ li akkwistaw minant it-tim ta' Sliema Wanderers, żgur li ħajħalli effett ukoll f'dan l-istess tim qed nirreferi għal Aiden Friġieri, rajnieh il-movement tiegħu il-passaġġ li ta' trubol tajjeb ħafna passaġġ preċiż u hemmhekk ukoll kienu ferm viċin ukoll li akkwistaw il-gow ta' draw. Il-friki huwa għal St. Andrews, Moti jieħu l-ballun mbagħad il-goalkeeper Bonello jinnexxielu jinneutralizza b'mod tajjeb. Jovic fuq Vukanaċ. Tim ta' Birkir Kara tilgħab bil-formazzjoni tattika ta' 3-4-3 fejn ħafna drabi il-plejers fuq il-faxex fl-attakk qed nirreferi għall-arba kif ukoll għall-malan qed jinżlu iktar fejn nofs biex jalqu iktar l-ispazji però huma l-plejers li qed ikunu offensivi u l-iktar li qed ikunu viċin ta' plut. Ikun issa Nwoko. Nwoko ma jnexxux ikompli l-azzjoni mezza jnexxielu l-kupla xi ftit peress ikun persistenti. Johnson. Ok. Farrugia. Jaddi tajjeb iżdem ikkontrolla x'tajjeb pazz. Ballun jispiċċa barra trovi huwa għal Birkir Kara. Ħafna drabi kemm rajn xi kluna fuq in-naħa tal-lemin kif ukoll kejn attart fuq in-naħa tax-xelluk qed jinżlu ħafna iktar fil-font qed ikunu ħafna iktar viċin tad-difiża ta' tliet difensuri hemmhekk ċentrali biex bekk qed jittrasformaw ruhom ukoll għall-ħamsa fuq wara u żgur qed jagħmlu ħafna iktar diffiċli biex jgħaddulhom minn fuq il-faxex. Jiġu jkunu tajjeb ferm din l-azzjoni permezz ta' Pena Beltre. Ebda penalti hemmhekk, jipprotestaw ovvjament St. Andrews, per ħis li kien hemm xi ftit ta' imbottatura fuq dan il-plejer. Ma jista' jkun li kien bl-ispalla, naħseb kollox regolari, forsi jekk nerġgħu narawh inkunu nistgħu nittar nikkonfermaw. Ma kienx hemm l-estremità ta' penalti. Hemmhekk kien ċar li kien hemm body contact bejn iż-żewġ plejers u ma kienx hemm il-faw illi wassal għal penalti. Favu St. Andrews. Il-gol kif moti minn Birkir Kara. Ballun fit-tul. Dejn il-goalkeeper Galia. Galia. Itella l-ballun il-fuq. Jerġi kunu Birkir Kara. Ċans ta' kontrattak minn ħdab Birkir Kara. Implut zmarkat. Tajjeb ferm il-ballun f'direzzjoni ta' Plut Chance, konkludi Plut u jfalli Plut Chance ta' Depp. Il-lirdu Peder li ġi devjat il-konklużjoni tiegħu però rolla ħafna l-ballun hemmhekk Vito Plut u falla il-chance illi jirdoppja għal Birkir Kara. Dan, dan hemmhekk il-pass l-istonedu kien intelligenti ħafna. Il-plejer Malan illi lap il-ballun għannos fid-direzzjoni ta' Plut.
Iżda, umbat, kena il-konklużjoni tijaw. Trasformaw ruhom tajb ħafna hemmhekk fit-tranzizzjoni pożittiva Birkir Kara huma fast ħafna qed jinqabdu fid-difiża, s'issa rajnihom jinqabdu it-tim ta' Sant'Andrews għalkemm bil-ballun b'saqgħu qed ikunu tajbin, mela fit-tranzizzjoni negattiva qed jinqabdu ħafna u jridu jqogħdu ferm attenti wkoll anke jħossuhom fortunani f'din iċ-ċirkostanza li plutt il-kontroll tiegħu ma kienx daqshekk feliċi biex bekk ukoll id-difensur hemmhekk irnexxielu wkoll imattar saqgħu jħu devja l-ballun u ħelsu ħafif it-tim ta' Sant'Andrews fil-azzjoni. Hemmhekk rajna r-repetizzjoni wkoll mill-direzzjoni. Tal-fawli li kienem l-allegat fuq l-imbuttatura ħafifa li kienem minnaħa ta' Kejn attarat fuq Pena Beltre tajjeb kienem mek l-uffiċjal tal-loba illi mata ebda penalti u sanzjon apparti illi il-fawl jekk kienem fawl l-imbuttatura kienet minn barra u mhux minn ġol kaxxa minn kelli l-pirrumba twaqa' ġol kaxxa. Ballun ta' Sant'Andrews, il-gol kieku għalihom. Dan insabu fil-15-il minuta ta' din il-partita nfakkarkom illi Birkir Kara insabu fil-vantaġġ bl-iskor ta' wieħed b'xejn. Gow skurjat minn penalti ta' Miguel Angel Alba wara li kien Michael Jones li żamm il-ballun bidu milli jidħol fil-lasta. Ġifti sorprendenti kif ma kienx hemm ġeneralment handling infringement fil kaxxa ma tażon ballun. Sebta safra kienet. Tal-anqas kien hemm is-safra. Safra eħe, ta' safra kienet ta' ħamra ma nhomx daqshekk għax il-ballun kien f'dik id-direzzjoni, però nemmen li ta' safra kien ħaqquk hemmhekk Johnson li jiġi mur il-karta safra. Però forsi r-referi kien maħsub hemmhekk anke m'għandunna xu b'din b'dan forsi l-intervent, però naħseb hemmhekk jiena kien l-inqas kien ħaqqu karta safra wkoll Johnson f'dik is-sitwazzjoni. Kien proprju rab uffiċjali jinnota dan il-penalty, Xavier. Il-rabb uffiċjal Mario għapab nafru kien hemm żgur komunikazzjoni għax der il-referi jdur l-ura patjela u mbagħad treġa' tal-lura lejn ikkaxa biex ponta għal penalti. Xorti naqra stramba kif ir-rabb uffiċjal minn nofs il-ground jinnota l-penalti u referi kien iktar viċin ġifieri xorta deċiżjoni. L-assistent bidritt ukoll. Ġifieri xorta kien daqsxejn stramba din is-sitwazzjoni. Birkir Kara bil-possess tal-ballun permezz ta' Jovic lejn Xiberras. Xiberras jiftaħ mal-linja fuq Attart. Anzi fuq Xikluna mbagħad isib lil Jovic li jitfa' l-ballun barra fit throw-in. Throw-in huwa għal Sant'Andrews. Jirġa' jkun Kezinovic. Fawl hemmhekk, naħseb hawnhekk għandna fawl ta' karta safra. Fawl minnaħa ta' Kejn attart. Referi mhur iktar għall-ammonizzjoni verbali f'dan il-moment. Naħseb hawnhekk aġġel hemmhekk Kejn attart ma kellux għalfejn kien tard hemmhekk. F'din iċ-ċirkostanza naħseb seta' iktar fuq saqgħu jikaver iktar il-plejer però żgur. Bla dubju naħseb hemm hawnhekk ukoll ħeli saħafi f'din is-sitwazzjoni Kejn attart. Friki għal Sant'Andrews moti minn Pena Beltre. Ballun fil-kaxxa, tajjeb ferm id-daqqa ta' ras minnaħa tal-plejer Kieran Nwoko li jitfa' l-ballun fix-xibka u jagħmel l-iskor wieħed hemmhekk rajna lill-difiża ta' Birkir Kara statika. Ħarġet għall-offside, però jidher lill-pjammar nexxiex hemmhekk peress illi kompletament zmarkat Kieran Nwoko irnexxielu bir-ras jitfa' il-ballun hemmhekk fix-xibka qed naraw il-cross u il-ballun fix-xibka daqqa ta' ras ta' Kieran Nwoko
اللي يعمل السكور ويهت ويهت فرسي انجلاتورا ديفرنت دي ستاتين دي كانا نستو نراو هزا تامنت اشديرو اللي هارجو الوف سايت التيم تابر كالكارا pero كينو ويس استراتيجي ام ماك فين بلا دوبي الاتاكانتي وانكا ام الست بيس كيف كانت مهضومة من ناحة تاباتسو كل اللي زغور ام تا اكتر اوبورتونيتا للبلايرز يارا سيعملو pero كيف رال البلايرز هارجو فرسي البلاير كيرين انو كل كين اكتر اللاين تفال بالون فوق وكين ام ماك فين ابدت difisa ta' Birkil Kara, pero b'daqqa ta' rastajba u perfetta kieren immu fuq ġabidlu għal Birkil Kara sa' tista' tgħid 24 minuta għalhom. Birkil Kara wieħed St. Andrews wieħed Julian reazzjoni minn ma' touchline. Iva, ovvjament hawnhekk il-coach ta' Birkil Kara Nikola Jarus xejn ma kien kuntent kif qed tgħidu intom ukoll minn hemm fuq bid-difiża ta' Birkil Kara f'dan il-free kick. Ovvjament dawn huma affarijiet li trejnjaw naħseb dejjin dejjawt fit-training tagħhom. Ovvjament xejn ma kien kuntent il-coach tagħhom. Fuq naħa l-oħra ferġ ġustifikat mill-pankina ta' Luxol kif għadna tajjeb aħna tippressaw, kienu tippressaw għal dak il-gowl ta' dru li finalment dan il-gol wasal issa xi minuta lob logħba wieħed wieħed interessanti fejn bilanċjatu xejn. Karta safra għarrajn xikluna, faul bla ballun emmek. Konna l-ewel karta safra tal-partita l-ewel ammonizzjoni.